Fl-ewwel nofs tas-sena fl-isptarijiet pubbliċi f'Malta u Fgħawdex saru aktar minn 25,000 MRI. Il-maġġoranza tagħhom aktar minn 18,000 saru bi 3 magni li hemm fl-Isptar Mater Dei. L-oħrajn saru fl-Isptar Ġenerali Għawdex, fiċ-ċentru ta' Ċensu Mowran f'Raħal Ġdid u f'San Vincenz de Paul. F'intervista ma' TVM News fid-Dipartiment tal-Medical Imaging fl-Isptar Mater Dei, Dr. Melvin D'Anastasi spjega kif iċ-ċifri għall-ewwel 6 xhur tas-sena diġà jirriżultaw f'1400 MRI aktar milli saru fl-istess perjodu is-sena li għaddiet. Dawn jaħdmu kważi 24 sija kuljum, anke fil-weekends. Fil-fatt jista' jkun li xi wħud minn telespetturi ċevew appuntamenti fil-5 ta' filgħodu, fis-6 isiru inizjattivi biex radiographers ikunu jistgħu jagħmlu dawn l-MRIs anke barra l-ħinijiet normali tax-xogħol. Flimkien ma' dawn bil-ftehim ta' outsourcing li l-Gvern għandu mal-privat saru 3,000 MRI oħra fi sptarijiet privati u refa l-ispiża l-Gvern. Il-pajis għandu numru ta' risorsi, jiġifieri hemm MRI soħra fi clinics privati u għandna public-private partnerships, jiġifieri outsourcing ta' MRIs għall-isptarijiet privati. Dawn pazjenti tal-gvern li jintbagħtu f'dawn l-isptarijiet privati biex ikollhom l-MRI hemm, l-istampi jintbagħtu fis-sistema tal-isptar u dawn jiġu rrappurtati mir-radioloġisti l-isptar. L-MRI huwa test avanzat li juża raġġi qawwija biex jipproduċi stampi dettaljati ta' partijiet speċifiċi tal-ġisem u bekk jipprovdi informazzjoni li ħafna drabi ma tidhirx ċara fuq CT scan jew X-ray. L-MRIs isiru għal firxa wiesa ta' kundizzjonijiet fosthom suspetti ta' apoplesija jew tumuri, problemi fix-xewka tad-dar, il-prostata, il-ġogi, il-fwiet, il-frixa u l-organi ġinekoloġiċi, kif ukoll biex jiġu evalwati korrimenti kawżati minn inċidenti sportivi jew inċidenti oħra. Mistoqsi mid-Deputat Nazzjonalista Ian Vassallo fil-Parlament dwar l-istennija għall-MRIs, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Ian Borch wieġeb li bħalissa hemm 76 pazjent jistennew għall-MRI. Dr. Melvin D'Anastasi saħaq li kull min għandu bżonn MRI urġenti isirlu u ċara li kulħadd jingħata appuntament skont il-bżonn. L-MRI huwa riżorsa prezzjuża li għandna nużawha b'mod tajjeb. Jiġifieri nappella lil kulħadd li jekk irċievu appuntament tal-MRI biex l-ewwel nett jattendu, jekk ma jistgħux jattendu imma jinformaw lid-dipartiment ħalli ntuhom dat oħra biex is-slot li jkollhom ma jinħelix ħalli dan ikun jista' jingħata lil xi ħadd ieħor li għandu bżonn. Spjega wkoll li minn dawk fil-lista ta' stennija hemm pazjenti li jkunu għażlu ma jattendux għal appuntament fil-passat u issa qed jistennew biex jingħataw appuntament ieħor.